Il-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja taħt il-Presidenza tal-President tar-Repubblika George Abela il-ġimgħa filgħodu iltaqet b'mod urġenti biex tiddiskuti l-każ tal-imħallef Raymond Pace. L-imħallef Pace il-ħamis wara nofsinhar tressaħ l-qorti mixli b'korruzzjoni wara li aċċetta li jkun ta' influwenza biex tiżdied sentenza fil-konfront ta' persuna niżda bħati fuq każ ta' droga. Il-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja iddeċidiet li f'dan l-istadju mingħajr ma tippronunzja ruħha fuq il-mertu tal-każ tirrakkomanda lil Prim Imħallef biex dan jgħaddi d-doveri ġudizzjarji li għandu bħalissa l-imħallef Pace lil ħaddieħor u ma jiġux assenjati lilu doveri ġudizzjarji ġodda. Il-Kummissjoni fakret li l-qrati u l-professjonijiet legali kollha jinsabu hemm għas-servizz taċ-ċittadin u għandhom id-dover legali u morali li jassiguraw li l-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja tibqa' tkompli tgawdi l-fiduċja taċ-ċittadini. Fi żvilupp ieħor, l-istess Kummissjoni kummentat dwar ittra li rċevit fil-jiem li għaddew mingħand l-Ombudsman Joseph Said Pulicino dwar il-każ tal-imħallef Lino Farrugia Sacco. Il-każ li fih is-sema l-imħallef Farrugia Sacco idur mal-beħ ta' biljetti għall-Olimpjadi ta' Londra tas-sajf li għadda u dawk tax-xitwa f'Soċi fl-2014. Il-Kummissjoni ppubblikat ittra li bagħtet lill-Ombudsman Joseph Said Pulicino u li fiha rreferiet għal ittra mibgħuta lilha mill-istess Ombudsman fil-11 ta' Diċembru. Fl-ittra tiegħu l-Ombudsman kien qal lill-Kummissjoni li l-opinjoni personali tiegħu kienet li l-imħallef Lino Farrugia Sacco għalissa ma jidħolx għax-xogħol sa mal-każ tiegħu ikun deċiż. Min-naħa tagħha l-Kummissjoni qalet li l-att dwar l-Ombudsman ma japplikax għall-ġudikatura u għall-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja. Dan ifisser kompletajt il-Kummissjoni li l-Ombudsman m'għandux ġurisdizzjoni fuq il-funzjoni, id-doveri u l-kondotta tal-imħalfin u tal-Kummissjoni u għalhekk m'għandux seta' li jagħti l-opinjoni dwar il-każ ta' Farrugia Sacco. Għalhekk qalet il-Kummissjoni id-dikjarazzjonijiet tal-Ombudsman fl-ittra li bagħtilha fil-11 ta' Diċembru kienu kontra l-liġi. Aktar tard reġgħu wieġeb l-Ombudsman li waqt li qal li ma jistax jaqbel mal-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja irrimarka li disgwid bejn żewġ awtoritajiet kostituzzjonali jista' biss ikollu effett negattiv. Għalhekk saħaq l-Ombudsman kien se jieqaf milli jagħti kummenti ulterjuri dwar il-każ tal-imħallef Farrugia Sacco.